F'attività politika flisla, il-Prem-ministru meċċej Laburista Robert Abela kellu appell ċar għazzazah un-nisa fejn sosna li danu għal-moment li fih pajizna qed jissejħilom biex ikunu il-meċċejja tijaw. Il-Prem-ministru tkellem dwar il-vizjoni għall laċar snin li ġejjin li fil-qalba taħħa em il u un-nisa. il pajjiż għandu bżonkom. Danu l-moment taħkom. Danu l-moment fejn il pajjiż għet li l-kull u zazua. Mux għet jesejħilkom biex t-parteċipaw fil-periferija, imma biex tkunu l-meċċeja tijaw. Il-meċċeja l-lum, mux għada, eja ma n-itkelmu xiziet l-izzazah u ħames ħame s uħra, għaxar s-snen uħra, iż-izzazah u l-lum, il-meċċeja tal-lum. Dr. Abela sprima x-xewqa li pajizna jkollu l-aktar kabinet zazuħ u baktar parteċipazzjoni femminili fil-istoria. Irritkom miħaj bħala parti mit-tim li sen kunu edin immexxu dal-pajiz fil-leġizlatura li jmiss kruċjali li tkun hemmhekk fil-qalba ta' dak il-kabinet illi jrid imexxi lil dan il-pajjiż lejn ħames snin mill-isbaħ. Il-Prim-Ministru stqaj li għanna l-ħarsu l-qoddim pożittività u ottimizmu. F'dan il-kuntest semma li l-Kummissjoni Ewropea edha tibgħat aħbarijiet inkoraġġanti ta' kuljum bil-ġurnata li konna l-vaċċin kontra l-COVID-19 disponibbli edha dejjem toqrob. Ħsibna kif ħsibna tul il-pandemija kollha, li konna B'kem naddu imma iżjed u izjiet mill-lijanna bżon sabiex u rruħna li kolna għal kulħadd Dak laqal ta' kif il U bdejna b'dal-proċess mux il-lum, jow il-lu, meta bdew jajdu il-li edin viċin il-li instab il-vaċin. Bdejna mal l-moment li tfaċċat il-pandemija. Dan fil-waqt li f'nofs pandemija għal-ġimma oħra, pajiz najne xielu jirġajna qas il-qat. Dr. Abela Tenna li dan ma kienx rizultat li nkiseb misċejn, izda frott hidma konġunta bejn il gvernu u negozi Il-Prem-ministru tkellem u kol dwaj lotja ta' miljon euro tal-gvern għal-proġett ta' Puttinu biex jimbnew appartamenti fit-ċentru ta' Londra. Għal li minn dawn il-flus, il-gvern u fuq medda ta' 15 sena u l lil Għal kull pazzjent, għan semmi dawk li sejkunu u jiġu akkomodati fi ċentru ta' Londra, fl-appartamenti, fl-20 appartament fiċ ċentru ta' Londra, al kull pazzjent, al kull pazzjent, il-gvern se jkun għet jaddi fil-sena il euro oħra. Il-Prim-Ministru faħħaj li l-poplu malti ta' solidarieta u il-rezilienza li uwera tull dawn il-momenti diffiċli li kien kapaċi jaffaċjom b kbir biex malta għat il-qoddim.